Fajn Sielem ġie inawgurat proġett ta' tisbieħ b'investiment ta' 80,000 euro li ġie finanzjat mill-Aġenzija Leza. Dan jingħaqad ma' kullana ta' proġetti li ġew iffinanzjati bi sħab bel-Kunsill Lokali u l-Aġenzija Leza. Dan il-proġett ġie inawgurat mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u l-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri. Ix-xogħlijiet ta' tisbieħ kienu mifruxa fuq medda ta' 9 kilometru u kienu jinkludu twessieħ tal-bankina biex tinkludi spazju ġdid iddedikat għal bankijiet u għamara oħra ta' triq siġar dawl dekorattiv, diżinji tal-mużajk, librerija żgħira u aktar aċċessibilità permezz ta' rampi. Il-Ministru Byron Camilleri qal li dalwaqt ħabbar proġetti oħrajn li tressqu l-qudiem mid-diversi kunsilli lokali u li se jiġu iffinanzjati mill-fondi tal-Leza. Permezz tal-Aġenzija Leza qed nibqgħu ninvestu f'diversi proġetti fil-komunità u proprju dak li għamilna bisħab mal-Kunsill Lokali ta' INCLM fil-qalba ta' INCLM fejn verament proġett mill-isbaħ li ħajkompli jsebbaħ din il-parti sabiħa ħafna ta' Għawdex. Il-Ministru Clint Camilleri spjega f'dan il-proġett biddel il-promenad f'wieħed ġdid. Diversi wkoll bankijiet kif ukoll tisbieħ u kostruzzjoni mill-ġdid tal-ħitan tas-sejjeħ u għaldaqstant naħseb li dan huwa l-mod kif il-kunsilli tagħna qegħdin propju jsebħu irkejjen jew akwati li forsi mhumiex fiċ-ċentru tal-irħula, però huma wkoll ngħid jiena fuħut mill-isbaħ postijiet li għandna madwar il-Gżira ta' Għawdex.